Dinja l-podda numru 643 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-podda tal-lum se nisimgħu minn Clifford Borge, toda mużika flimkien ma' Nur, Joss Rowland u Glenn Vella flimkien ma' L'Avenue Sky. U biex nibdew illum għandna din li ġdida minn Mogadishu. Il-ġdida tal-grupp Mogadishu, Gianluca Bezzina u l-komplement tal-grupp emek jilqawna għal-podda d'ora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant hija numru 643 f'din is-sensiela u sigu l-poddati l-oħra kollha bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com fejn isibu wkoll dettalji dwar il-poddata tal-lum. Illum għanna poddata mimlija bħalma jkollna dejjem insomma u allura tajjeb li naddu mill-ewwel għattini silta li għandi mħejja likom hija r-ritorn jekk qatt sparixxa fil-verità ma naħsibx li qatt sparixxa ta' Clifford Borge, il-pjanista prolifiku Malti. U minn għandu se nisimgħu Chiaroscuro.
Cleveland Borgia mek fuq il-pjano u l-kompożizzjoni tiegħu chiaroscuro. Permezz ta' dik il-website li semmejtilkom aktar kmieni, ġifieri ToniSant.com, hemm ukoll mod kif tagħmlu kuntatt miegħi, jinhu pixir dejjem nisma' minnantkom semmija u segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati. Tistgħu issibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram, insomma faċli ferm biex tagħmlu kuntatt miegħi. Jekk tippreferu li din il-poddata sibuha fil-verżjoni video permezz tal-YouTube, hemmhekk jekk tagħmlu subscribe u tażlu dik il-qampina, tirċivu wkoll notifikazzjoni kull darba li toħroġ edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor. U ħanaddu allura għal silta oħra. Tona Mużika jikkollaboraw ma' diversi nies u ma' David Casartorgiani u Toby Farrugia fil-verità Tona Mużika. Hawnhekk il-kollaborazzjoni ġdida tagħhom ma' Noor. Din jisimha Hold On. Il-vuċi ta' Noor hemmhekk flimkien ma' Tona Mużika u Hold On waqt il-poddata ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant u insemmilkom regolarment ToniSant.com li forsi tajjeb ngħidilkom ukoll huwa dwar ir-rabta li għandna mal-programm ta' Campus FM Mużika 21 li bħalissa fil-bidu ta' l-2022 xandar kull nar ta' 2 f'nofsinhar u kull nar ta' 5 fis-6 ta' flaxija hemmhekk fil-verità nispandu ftit aktar dwar dak kollu li normalment nippreżentawlkom permezz ta' Mużika Mod Ieħor. U pereżempju ikun tajjeb hawnhekk li anke nħarsu naqra lejn l-album l-ġdid ta' Joss Rowland, Jasmar Kassar li issa qed jirrekordja anke b'dan l-isem ħareġ EP propju lejn l-aħħar ta' Jannar, l-EP il-tqajt miegħu għall-ewwel darba fit-22 ta' Jannar permezz tal-Apple Music imma anke xi 3 ijiem wara tfaċċa fuq l-Spotify. Promise li huwa l-EP ta' Joss Rowland u minnu se nisimgħu s-silta Worthless.
till you die. What's the point again? It's okay to cry, swallow your pride. Show us your pain. So they march upon your broken pieces, but it's you fall apart. They want to see you slowly bleeding, so they tear you apart. I am witless, I am bound to the dark. Tried so hard, I did my best. What you want from me? Everybody's expectations making me feel weak. So they march upon your broken pieces, but you fall apart. They want to see you slowly bleeding, so they tear you apart. I am witless, I am bound to the dark. I am witless, I am bound to the dark. Just Rollin' u silta tija Worthless immek mela. U għonek għabel naddu għal ħarsilta anka xtaqti fakkarkom fil-rabta li għanna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project minant il-Multimedia Memory Preservation fu m3p.com.mt għax fil-verita emmek u għafejn nżommu d-dettali tra kollu li u għaddej għavolja nsemmilkom ToniSant.com u għaffatant affarijiet oħra li ma jkunx l-M3P għalina. Probabli ninsew ħafna minn dak li għaddej fil-prezent u anka ma niftakrux wis minn dak li anka ġara fil-passat. Biex nalqullum għanna il-verżjoni l-ġdida ta' ħarsa biss, il-kanzunetta li bija Glenn Vella rebaħ il-Festival Mużika is-sena li għaddiet, hawnhekk fil-verżjoni l-ġdida ma' Avenue Sky. Dan huwa Glenn Vella. Senħalli dawn mixew fit-texit l-ħin għaddej, la tħalli l-ħat jarak ftit ħin għalina tnejn. Jekk ma tistax jibgħat li messaġġ nifhem s-sitwazzjoni, prova ċaħadniex nibqa' nistennik. Ħarsa biex nkun tiegħek,
is-sensazzjoni Idejk jiżżers u fuqi bħax-xemx fil-ksir Ħarsa biex nkun tiegħek it-tellan il-fuq minn il-art Issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart Ebda rabtiet ma jelbu tqal ilitna Dak li tfisser għalija żgur li ħadd ma jifmu li fien Qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien Dejjem nixtieqhom dal-mumenti Għax qatt ma nkun meta nkunu bejnietna Ħarsa biss nkun tiegħek it-tellan il-fuq minn il-art Issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart Għax dejjem nixtieqhom dal-mumenti Bil-verżjoni ġdida ta' ħarsa biss ta' Glenvella flimkien ma' Avenue Sky aħna ġejna f'tmiem ta' poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darba oħra jemna fadalli xejn li nfakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Komplu ħodu ħsieb tagħkom infuskom, se nerġgħu niltaqgħu jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.